Ir-residenti li jgħixu fiż-żona ta' akkomodazzjoni soċjali f'Santa Luċija se jgawdu minn kwalità ta' ħajja aħjar kif għaddejjin b'ritmu maġġel ix-xogħlijiet ta' tiżwieq u modernizzar f'din iż-żona. Ix-xogħlijiet qed isiru mill-Awtorità tad-Djar b'fondi Ewropej b'investiment ta' aktar minn 600,000 euro. Fost l-oħrajn qed isiru passaġġi u rampi biex jiffaċilitaw l-aċċessibilità għar-residenti biex tiġi indirizzata l-problema ta' diżlivell li kien hemm fiż-żona. Qed isiru wkoll xogħlijiet fuq il-ġibjuni li huma ddiżinjati b'kapaċità ta' madwar 350 metru kubu għall-irrigazzjoni ta' 26 siġra u 400 pjanta u erbuxell. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigaldes tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ is-settur tal-akkomodazzjoni b'mod holistiku anke billi jiġi assigurat li l-ambjent tal-madwar ikun ta' kwalità tajba. Żied jgħid ukoll li proġetti ta' dan it-tip għaddejjin ukoll fil-Mosta u fil-Marsa. Hawnhekk qed nagħmlu proġetti ieħor ġewwa Santa Luċija, fil-qalba ta' Santa Luċija b'madwar 7 blokok, mijiet ta' familji ser ikun qegħdin jibbenefikaw minn kwalità ta' ħajja aħjar fejn fost oħrajn mhux biss se nsaħħu l-aċċessibilità, ser ikollna ħażna tal-ilma, playing fields ukoll għall familji li ser jgħixu hawnhekk f'din iż-żona. L-iskop tagħna mhux li nibnu l-housing soċjali biss, imma wkoll li nibżgħu għall-oqsma ta' djar li għandna, imma wkoll intejbu l-kwalità tal-ħajja permezz ta' proġetti bħal dawn. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li proġetti bħal dawn b'fondi Ewropej qed ikomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u tal-Awċin. Qed nużaw il-fondi Ewropej propju biex nirreġeneraw iż-żona u ngħinu lill-komunità tgħix dik li dejjem ngħidu hija kwalità ta' ħajja aħjar. Dawn il-proġetti ħajbqgħu għaddejjin, dal-proġett wasal biex jispiċċa u ovvjament looking forward biex naraw li residenti ta' Santa Luċija u tfal ta' Santa Luċija igawdu dan il-proġett ukoll.